Li tibda l-vokazzjoni tiegħek b'marda li tkun kważi se temlek ħajtek, żgur li mhijiex xi ħaġa li wieħed jippjana jew jaspira għaliha. Is-saċerdot Novel George Preka għamel iċ-ċerimonja tal-ordinazzjoni tiegħu nhar 22 ta' Diċembru 1906 flimkien ma' 13 saċerdot ieħor, minkejja li t-tabib kien qal lil missieru sabiex ma jippreparalu xejn għaliex żgur li kien sejjer imut. Żgur li dan l-episodju kien wieħed minn dawk il-momenti li għamluh sod sabiex qatt ma jaqta' qalbu u jittama dejjem fil-ħnina ta' Alla. Infatti, iktar tard f'ħajtu jikteb: min hu li jista' jaħdem is-saħħa eterna tiegħu jekk ma jittamax fl-għajnuna ta' Alla li ma jiġħada qatt lil min jitlobilu bl-ispirtu u bil-verità. U verament huwa kien jemmen u jittama fl-għajnuna ta' Alla. It-tama falla tfisser ukoll li meta wieħed jiġi biex jiddeċidi xi ħaġa, dejjem jistaqsi lilu nnifsu jekk din hix ir-rieda ta' Alla. Don George kien jgħallem li qabel ma wieħed jiddeċidi dejjem għandu jsaqsi: kieku Ġesu kien minn floki, x'kien jagħmel? U din kienet xi ħaġa li mhux biss kien jgħallimha, imma wkoll kien jipprattika fil-ħajja tiegħu. Infatti, nisimgħu jgħid li meta ġietu l-idea li jiftaħ lis-soċjetà, huwa mar jitlob parir mingħand il-konfessur tiegħu. Huwa jgħid li kieku qalli biex ma nagħmel xejn, ma kont nagħmel xejn. Għall-grazzja t'Alla l-konfessur tiegħu taħ il-parir sabiex imur, jibda u jagħmel il-mezzi. Kellu diversi momenti fil-ħajja tiegħu li kienu qebsin, speċjalment meta xi nies kienu jgħidu kontra s-soċjetà tal-mużew jew saħansitra jaqilgħu xi qlajiet fuqu. Mument diffiċli ieħor fil-ħajja tiegħu kien meta t-tabib kien tar riżultati ħażin lil ħuh u qallu li x'aktarx kienu se jaqtgħulu siequ. Dawn żgur li kienu mumenti taqtih il-qalb, imma l-fiduċja tiegħu falla żgur li qatt ma naqset. Huwa kien ixerret u jgħallem it-tama u l-mistrieħ falla b'kull mezz. It-tfal kollha kienu jħobbu lil Don George u fih kellhom fiduċja tassew kbira. Darba ġimgħa mhux ħażin ta' tfal għadu jistennew lil Don George wara l-bib. U meta waslu, ħarġu l-oġġetti għall-eżami li kellhom, pinen, labsijiet, gomhom u l-bqija. U Don George bil-ħlewa kollha għati berikomlu. Żgur li dan l-episodju ensa biex dawk it-tfal poġġew it-tama tagħhom falla li se jkun magħhom u jfakkarhom dak kollu li kienu studjaw. Fil-ktieb tiegħu il-gabinetti huwa jirrakkonta din l-istorja. Tomas, negozjant, għadda 6 xhur barra minn pajjiżu minħabba xogħol fuq il-kumpanija li kellu hu. Dan kellu fħalqu dejjem fuq il-ġid u fuq id-deni is-sentenza li kollox kien ġej mill-provvidenza ta' Alla. Huwa hawn jeżel ix-xatt flimkien ma' nies li kienu jafuh biex jirritorna f'pajjiżu, żela u kiser siequ. Minħabba f'hekk huwa kellu jdur lura u jibqa' għal xi żmien l-isptar biex jieħu l-kura. Hekk kif żelaq bħas-soltu qal: Provvidenza ta' Alla. Wieħed minn dawk in-nies li kien miegħu qallu: Provvidenza tas-sew li sejjerthom fuq minn dak li qlajt. Wara jumejn, Tomas sema li l-vapur f'tempesta li qamet malajr għereq u li ħadd ma salva. F'qalbu qal: naħseb li ġiethom f'rashom il-kelma tiegħi, Provvidenza ta' Alla li ksirt sieqi. Ejjew inżommu quddiem għajnejna il-Provvidenza ta' Alla li hija dejjem madwarna u tmexxina f'kull pass tal-ħajja tagħna. Ejjew bħal San George Preka aħna wkoll nkunu persuni li kontinwament nistrieħu fih dan il-missier tagħna tas-sema, b'mod speċjali meta nkunu għaddejjin minn momenti diffiċli fuq l-istedina li għamlilna Ġesu stess. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabbtin u mtaqlin u jien inserraħkom.